Is-settur tat-turiżmu u pedin essenzjali mill-ekonomija ta' Malta mhux wisq inqas għar-Repubblika tal-Korea kien għalhekk li waqt żjara uffiċjali tal-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċi imborġ f'Seoul fir-Repubblika tal-Korea ġie firmat ftehim ta' kooperazzjoni mal-Ministru għall-Kultura, Sport u Turiżmu Yoo In-cheon biex ikun hemm qafas li permezz tiegħu iż-żewġ pajjiżi ikunu jistgħu jikkooperaw aħjar f'dan is-settur importanti. Dan tħabbar fi stqarrija mill-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ kif ġie spjegat li permezz ta' dan il-ftehim se tkun qed tinħoloq ekosistema li tiffaċilita l-kooperazzjoni turistika u bekk ikun hemm aktar skambji turistiċi. Intqal ukoll kif bil-ftehim ikun hemm aktar skambju ta' statistiċi u pubbliċità fost oħrajn filwaqt li tkun imħeġġa l-parteċipazzjoni taż-żewġ pajjiżi fier importanti. Se jkun qed jiġi ffaċilitat u mħeġġeġ ukoll biex individwi li jiffukaw fuq il-promozzjonijiet turistiċi ikunu jistgħu jżuru żewġ pajjiżi rispettivi u jippromuovu dak offrut mill-istati. Min-naħa tiegħu il-Ministru Borġ sostna li huwa essenzjali li Malta tħares lil mis-suq tradizzjonali Ewropew iżda wkoll tkompli tkabbar il-potenzjal tagħha billi tiftaħ għal swieq li huma l-bogħod minn xtutna u li tifittxu xi ħaġa ġdida. Firmajt il-ftehim ta' kollaborazzjoni fis-settur turistiku mal-Ministru responsabbli mit-Turiżmu, l-Kultura u l-Isports. Iddiskutejna l-kollaborazzjoni wkoll anke fuq żgħażagħ li jkunu jixtiequ jiġu f'pajjiżna jistudjaw il-lingwi, b'mod partikolari l-Ingliż. Borġ qal li n-numru ta' viżitaturi mir-Repubblika tal-Korea huma diġà inkoraġġanti u jemmen li permezz ta' dan il-ftehim se jkun qed isir aktar titjib u kompla jgħid kif it-turist Korean hu wieħed ta' kwalità u jeħtieġ li bħala pajjiż inkomplu ninvestu fih biex naraw li dan is-settur ekonomiku ikompli jimraħ u jħalli riżultati.